F'Kastilja ltaqgħu il-President tal-Parlament ta' Tripli Nuri Abu Sahmejn u l-President tal-Parlament ta' Tobruk Agilla Saleh Issa. Fil-laqgħa ddiskutaw il-possibilità ta' gvern ta' għaqda nazzjonali fil-Libja u f'konferenza tal-aħbarijiet li segwiet iddeskrivew it-taħdidiet bħala pożittivi. Qalu li t-taħdidiet juru li l-Libja hija impenjata li terġa' tkun magħquda. Dan biex terġa' tingħata stabilità fil-pajjiż fil-waqt li jiġu miġġielda f'azzjonijiet terroristiċi. Minkejja dan iż-żewġ mexxejja sostnew li mhux se jkunu qed jiffirmaw għal ftehim imnebbaħ min-Nazzjonijiet Magħquda u li kellu jkun iffirmat din il-ġimgħa. Dan għax fi kliem dan l-arranġament imur kontra x-xewqa tal-poplu Libjan. Il-President tal-Kunsill Nazzjonali Ġenerali ta' Tripli Nuri Abdu Sahmejn qal li ż-żewġ kapijiet ġew f'Malta biex juru lid-dinja li kapaċi jsolvu l-problemi tagħhom bejniethom anki jekk bl-għajnuna tal-komunità internazzjonali. Min-naħa tiegħu il-President tal-Gvern ta' Tobruk li huwa internazzjonalment rikonoxxut qal li ż-żewġ naħat Libjan qed juru lill-komunità internazzjonali li sar progress matul din il-laqgħa ferm importanti f'Kastilja. Ingħad ukoll li l-Libja se tkun kommessa li tiġġieled l-estremiżmu kif ukoll l-immigrazzjoni illegali. Appellaw għal kalma fost il-poplu Libjan u għedu l-problemi eżistenti se jkunu solvuti fil-viċin biex bekk terġa' tirrenja Libja magħquda. Filwaqt li qalu li għadu prematur biex jiddiskutu l-formazzjoni ta' parlament ġdid. Il-laqgħa ta' tlieta kienet maħsuba li ssir is-sibt li għadda iżda kienet ħasret wara li rappreżentanti ta' Tobruk ma ġewx f'pajjiżna. Meta tlieta waslu Kastilja, iż-żewġ kapijiet ħadu bidejn xulxin kif ukoll sellmu lill-Prim Ministru Malti Joseph Muscat li permezz ta' Twitter irrimarka kif Malta reġgħet tisservi bħala pont ta' dialogu.